I was born healthy and they made me sick. Dan kien il-messaġġ ta' persuna Ġermaniża li twildet ermafrodita, jiġifieri persuna li twildet bl-organi sesswali kemm maskili u kemm femminili. F'dokumentarju fuq Netflix Lin jgħid li kienu l-ġenituri li għażlulu s-sess tiegħu fit-twelid. Deċiżjoni li jixtieq li qatt ma ttieħdet għax spiċċa maqbud f'ġisem li mhux tiegħu. Id-dokumentarju Follow This, imtella fuq Netflix bi produzzjoni ta' BuzzFeed, jiddiskuti diversi temi, bit-tielet episodju jitratta persuni intersex. Il-ġurnalista Juliana Lofle iddiskutiet kif il-Ġermanja mistennija ssegwi l-pass li ħall-Gvern Malti matul is-sena li għaddiet biex jiddaħħal it-tielet ġeneru dak ta' intersex. Dan ifisser li l-Ġermanja se tressaq abbozz ta' liġi li jekk jittieħed vot favorih tkun tista' tkompli fuq il-passi ta' Malta li twaqqaf operazzjonijiet fuq persuni li jitwildu b'żewġ organi sesswali. Dan sabiex it-tarbija tingħata ċans tikber u tiżviluppa sakemm tilħaq l-età li fiha tkun tista' tieħu deċiżjoni għaliha innifisha. Id-dokumentarju jintervista persuni intersex li qed ibagħtu l-konsegwenzi ta' deċiżjonijiet li ttieħdu għalihom. Fosthom Lin li jispjega kif ta' sentej sarulu 7 operazzjonijiet. Qal li spiċċa każ ta' riċerka, tant li bosta studenti setgħu jsegwuh mill-qrib u jbabsu fih biex jitgħallmu. F'intervista oħra, om ta' persuna intersex tgħid li jisobija li ddeċidiet qalbina minħabba l-biża' li jispiċċa bbuljat. Liben Maxi qal li l-għażla li persuna tniżżel l-ġeneru tagħha bħala intersex flok ta' sess maskili jew femminili jistgħu jħossuhom parti mis-soċjetà. Il-Ministru għall-Ġustizzja Ġermaniża, Katharina Barley, spjegat li wara li tidħol fis-seħħ din il-liġi mistenni jitressaq abbozz ta' liġi ieħor biex jitwaqqfu l-operazzjonijiet fuq persuni intersex f'età tenera. Spjegat kif persuni intersex kienu jeżistu minn dejjem u kien propju fi żmien il-Ġermanja Nazzista li bdew isiru l-operazzjonijiet u issa wasal iż-żmien li jitwaqqfu. Only one country in the world, Malta, bans intersex operations in children. Perhaps Germany is on course to follow suit. Id-dokumentarju jsemmi kif Malta hu l-unika pajjiż fid-dinja li jipprojbixxi operazzjonijiet fuq tfal li huma intersex u li l-Ġermanja mistennija ssegwi dan il-pass li jfisser ħafna għal persuni intersex.